Min Marzu sal-lum mindu għall-ewwel darba beda jingħata s-servizz tal-MRI fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex saru aktar minn 2700 test, b'70% tagħhom kienu fuq pazjenti Għawċin stess. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa ġewwa Tjenabela fl-istess waqt li inawgura magna ġdida tal-MRI u l-aktar waħda moderna f'pajjiżna li nġibet b'investiment ta' 3 miljun euro. Il-Ministru qabela spjega kif permezz ta' din il-ħidma bla waqfin f'dawn l-aħħar 6 xhur saret l-estensjoni meħtieġa biex inbena l-post għal din il-magna. Saħaq kif din il-magna se tejjeb is-servizz tar-radjoloġija offrut f'Għawdex e kif hija waħda tal-aħħar teknoloġija li tippermetti dijanjosi dettaljata f'diversi partijiet tal-ġisem kif ukoll MRI speċjalizzati fosthom tal-moħħ, tal-qalb, il-prostata, ix-xewka tad-dar, tal-fwiet u l-frixa. Min barra hekk kif spjega Dr. Melvin D'Anastasi l-aġent chairperson tad-Dipartiment tal-Medical Imaging ta' Mater Dei kif ukoll responsabbli mid-Dipartiment tar-Radjoloġija tal-Isptar ta' Għawdex, l-apparat mediku se jgħin biex jinqabdu tumuri fi stadju bikri. Huwa apparat li jenna biex naqbdu wkoll tumuri aktar kmini. Jistgħu jsiru wkoll fuq din il-magna MRIs tal-qalb. Jiġifieri hemm ħafna eżamijiet anki MRIs tal-prostata li qabel pazjenti Għawċin kellhom imorru għalihom Malta, il-Mater Dei, u bekk naqqasna l-iskariġġ għal dawn il-pazjenti residenti Għawdex. Il-Ministru għas-Saħħa ringrazzja lit-tim multidixxiplinarju li se jkun qed imexxi dan is-servizz u għal kif issa l-Għawċin se jkunu jistgħu jinqdew f'Għawdex stess mingħajr skariġġ żejjed biex jinżlu Malta jagħmlu dan it-test mediku. Dan il-proġett ta' l-MRI scanner f'Għawdex huwa proġett li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mexxa tul dal-aħħar 6 xhur. Estensjoni tal-isptar u l-installazzjoni ta' l-iktar MRI scanner modern u b'saħħtu ġewwa pajjiżna.